Jien Sister Teresa Agostinjana insellimlek u nilqek għal programm ieħor ta' qari spiritwali mill-ktieb Oħroġ minn artek li kellimna fuq il-ħajja tal-madre fundatriċi tagħna, Istorjeta Agostinjani Servi ta' Ġesu e Marija li il-venerabbli Suor Marija Teresa Spinelli. Insejħu eżis semmija fostna it-Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Talba tal-fundatriċi. Irrid lill-Alla. Irrid noġbu bil-purità. Irrid dak li jritu. Irrid ngħix u mmut għalih. Inkomplu fejn ħallejna l-aħħar darba eżis semmija sa nibdew kapitlu 11. Oħroġ minn artek. Il-mulej kellem lill-Abram u qallu oħroġ minn artek, minn art welidek u minn dar missierek u mur lej l-art li ser nurik. Abram bniedem ta' disponibilità kbira jisma' u jobdi. Ma kienx ħaġa ħafifa għalih. L-art li kien fija kienet biċċa minnu, kien ċert minna, kien jafa sewwa. Fejn sejjer ma kienx jaf. Dan il-pass swilu ħafna u Sara martu minnaħa l-oħra ma tantx kienet ittieħwiġġ, kienet tinkwitaħ għax minn floktejnu kienet aktar tfixklu. Marija Teresa semmija wkoll semmet il-leħen talla biex titlaq lejn l-art il-ġdida. Min-naħa tagħha kienet lesta kemm taqbad il-bagalji u titlaq. Imma bħala Abram sabet ukoll ix-xkiel. Nibdew biex ngħidu lil qassis konfessur tagħha donnu rid jiftħil għajnejha Alla mela jien sejra Frosinone. Ma tinsiex li ma tantx inti f'saħħtek. M'għandekx mezzi biżżejjed. Alla. U x'ser tagħmel meta l-mart jafas aktar fuqek? Min se jgħinek Kejt? Min se jmantnik? U Teresa. Mimlija bil-ħeġġa biex tobdi l-kman ta' Alla tajt jiena fqira u ta' fqira irrid ngħix. Għalhekk il-ftit u biżżejjed għalija. U jekk il-mulej joġbu jżurni bil-mart imur l-isptar. Meta l-konfessur rada sekk sħiħa fil-kelma tagħha, ma baqax iżommilha u qalilha tajjeb, murmela. Imma reġa' Alla x'ser tagħmel Teres bil-familja. U jitwieġeb hekk, il-mulej jieħu ħsiebha hu. Imma kif ser tagħti l-aħbar lil ħuwa, lil missiera u l-mara ta' ħuwa Teresa? L-okkażjoni ġiet weħeda. Tajt, konna edna li Domira, din Domira kienet dik il-xebba li kienet ġibdita mill-ħajja ħażina Teresa meta kienet Ruma. Di Domira kienet l-isptar. U l-mara ta' ħuwa ma ridietx li Teresa tmur tara aktar. Darba minnhom bħas-soltu għamlitela xenata meta ġiet lura. Hawn Teresa sabet ix-xoqqa f'moċta, għamlet l-almu weġbita. Naf li l-imġiba tiegħi qed fixklilkom il-paċi u hekk ma rridx inkun ħtija ta' dan jien. Waħħal ta' frasi li noġob lill-Alla u li ma nonqsu qatt. Jien irrid nobdi lilu u fl-istess ħin ma rridx nonqos lilkom. Allura ikolli nagħmel li ma rridx. Se jkolli nitlaq. Dejjem xtaqt noġobkom imma qatt ma rnexxieli. Ninżuk ħar ta' kull ma għamiltu miegħi qaltilhom. Niċċaħħad mill-ġid kollu li kont qed ingawdi magħkom. Il-mulej jgħinkom. U hekk, fost l-fiq, Teresa irnexxiela toħroġ il-ħsieb li kellha li tmur Frosinone. Naturalment, ħadd minnhom ma qatt basar li ħirġa b'din il-proposta. Huwa għela li jagħtejx kemm għax kien iġiba ħafna u l-mara tiegħu xi ftit iżjed għax f'Teresa kellha seftura mhux uħt ir-raġel. Insomma, Teresa bil-kwiet marret fil-post mlejn kellha titlaq. Imma l-ħuwa ċensu din il-firda kienet kifra wisq.
marant il-konfessur tagħha u qallu biex jipperswadija ħad tiġi lura u għedu li fiċċila kunvent f'Ruma stess. Din l-aħbar waslet lil Teresa u ħassitha mxejna. Madana kollu ġiet lura isa mixi mimlija slim u kalma. Meta l-konfessur tagħha rada sekk u bidjenti u marbuta mar-rieda talla maħfra u qalla, żbaljajt, Teresa, jeħtieġ iva li inti tmur Frosinone. Anki żbalji bħal dawn, Alla jippermettihom eżis semmija biex jippruvana. Min jaf kemm ġili hu x'aħna nwadbu il-ġebla fuq ħaddieħor u ngħidu, jien ħtija ta' dik li qiegħda, ta' dik li għamlet li hekk, jien qiegħda fiex qiegħda, jew kieku ma kienx dak ma kontx imur lura f'saħħti daqshekk. U kliem ta' mrar bħal dan. Imma għal qaddisin dawn iċ-ċirkostanzi ma kinux żbalji, iżda opportunitajiet biex juru bil-provi imħabbithom lejn Alla. Missiera beka fuq li beka lil bintu Teresa, issa li kien qed iħoss aktar il-bżonn tagħha. Kellu madwar 75 sena, taraħ kien iġiblek ħniena, kien qisu Ġakob, jibki l-ibnu żgħir Benjamin. Sewwa, l-ewwel tilef lil martu u issa ser jitlef lil bintu żgħira. Ma jistax ikun. Baqa sakemm mari fiċċa. Il-mara li laqet lil Teresa fejn kienet qed tħejji biex titlaq tħassritu u daħlitu ġewwa. Teresa, ta' mara ta' karattru tal-azzar li kienet għamlet li setet biex tqawwilu qalbu u ġabitlu l-iskuża li kellha bżonn tibdel l-arja u bil-mod ikkalmatu xi ftit. Petrus Sajjied darba wkoll kien f'sitwazzjoni bħal din, meta intasab waħdu u beda jewden fuq dak li ħalla minħabba Ġesu ta' Nażaret, kien ħalla d-dajsa, ġbik lil-mara, l-tfal. Anki l-Marija Teresa bdew jiġu għaru xmata ħsibijiet, biża, swit il-qalb. It-tifla huwa, il-mara ta' huwa li tant kienet issiba, ixwejjaħ missiera. Imma dritt ftakret fi kliem Ġesu li bihom kien wissa l-apostli meta qalilhom: min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jobboċ lill-missieru u lill-ommu u lill-martu u lill-ulidu u l-ħutu subni bniet u saħansitra ħajtu stess. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. U hekk bix-xabla tal-kelma t'Alla kif isejħilha San Pawl, Teresa erdet dan it-tiġrib li kien qed iġela twarrab ir-rieda t'Alla. Iva, qalet, għall-imħabba ta' Ġesu li jagħmel tant għalija irrid niċċaħħad minn kull imħabba tad-dinja. Irrid noffri kollox sagrifiċċju għall-imħabba tiegħu. Hekk kienu jirraġunaw il-qaddisin. U aħna li għandna moħħna wis uman ma tantx inniżlu għaw ġveru imġiba erojka bħal din eżis semmija. Fost litri ta' Santu Wistin insibu waħda numru 243 miktuba li ċertu żagħżugħ jismu Leto. Dan għexa l-ftit fil-monasteru bi prova. Wara ftit ħass li kellu jmur lura fih dan il-familja għax il-mewt ta' waħda bil-qaddejja, għax il-marta ħuħ u fuq kollox il-bik jitobbu, daw reġgħu ġibduh lura d-dar. Dan iż-żagħżugħ imħawwad kif kien tal-appari lil-Wistin. Fit-tweġiba li jtih jidhru fid-dawl l-idejat fundamentali tal-ħajja reliġjuża. Għallu Wistin,
Ma jistax ikun li nikbru fl-imħabba Alla sakemm għadna marbuta mal-ħwejjeġ ta' din l-art u mal-irbit tal-familja. Din jissejħa tan-nisrani li jerfa' s-salib, li jinqata' minn kollox, li jmewwet il-ġibdiet tal-ġisem u hekk jimxi tassew wara Ġesu. Ma nisbaljaw jekk naħsbu li f'passi bħal dawn il-qaddisin kienu jkunu indifferenti. Kienu bnedmin sensibbli daqsna jekk mhux iżjed minna. Teresa Spinelli kellha mħabba qawwija lejn Santa Teresa t'Avila, tant kienet tħobba li tajtilha bisimha bħala ħabiba fil-bżonnijiet tagħha. Din il-qaddisa Karmelitana kellha mħabba kbira għall-missiera. Teresa Spinelli meta titkellem dwar kif irnexxiela titlaq lil maħbub missiera tajt: Kliem Santa Teresa t'Avila jgħod ferm għal dak li ħassejt jien dakinhar li ġejt biex ninfiret minn missieri. Meta ħallej dar missieri tajt Teresa, ħassejt tant taqlib u dwejjaq li mhux se nħoss iktar minnu lanqas fil-pont tal-mewt. Donnu tajt l-għada iċaqċaq għall-isforz kbir li kelli nagħmel. Kapitlu 12. Lejn Frosinone. Teresa, wara li siltet magħha nfisha biex tinfiret mill-leżiż tagħha, ħakimha biża' kbir. F'dawk l-inħawi kien hemm briganti li kienu jagħmlu ħerba kull fejn ikunu, kienu joqtlu lil kull min jiġi taħt idejhom, jisirqu kull ma jsibu u jwerbru lil kulħadd. Teresa, qabel telqet minn Ruma, ma setax tagħlaq għajn majn b'dawn il-ħsibijiet tal-biża' quddiem għajnejha. Imma b'xorti tajba fuq karru miġbut miż-żwiemel rikbu magħha żewġ qassisin u ħadet ir-ruħ. Iva ħadet ir-ruħ kif rat li rikbu magħha dawk is-żewġ qassisin. Teresa issa waqfet għal xarejn Ferentino. Kif waslet, marret dritt il-monasteru tas-Sorijiet ta' Santa Chiara. Hemmhekk laqaha patri Cappelloni li tarrafa li kienet għatri twaqqaf monasteru imma kellha tbati ħafna. Ima kellha tibża minn xejn għax Alla kellu jkun il-faraġġ tagħha. Is-Sorijiet ta' Ferentino kellhom stima kbira tagħha u stednuha lil Teresa biex tibqa' magħhom immieża metibes u erħitilha għal Frosinone. Il-wasla ta' Teresa fi Frosinone kienet
ġrajja speċjali. Trid tqis li f'dan il-pajjiż qatt ma kienet eżistiet skola pubblika għal bniet sissa. Is-Sinjur Dominku Antonio Guglielmi beda jġib lin-neputijiet. Fil-fema tiegħu ried li din l-iskola tkun biss għal bniet u li tinnobli fil-belt. Imma n-nies tal-pajjiż bdew jinġibdu lejn Teresa u bdew joħolmu li jkollhom skola pubblika. Għalkemm is-Sur Guglielmi ma qabilx. Iżda bil-ftit il-ftit beda jtija permess tallem il-katekiżmu lil kull min jiġi u mhux l-tfal tan-nies magħrufa biss. Il-qagħda reliġjuża fi Frosinone kienet fqira ħafna u bit-tarif li l-kappellani kienu jibatu lill-isqof insibu hekk. Il-ħabsijiet hawn m'għandhom l-ebda għajnuna għat-talim tal-katekiżmu u l-kelma tal-Alla. Hemm libertà żejda fid-drawwiet. Il-kappellani kienu jgħidu lill-isqof ukoll hawn id-da tisimgħu kull fejn tersaq. Qalulu wkoll hawnhekk fi Frosinone l-injoranza kbira fil-prinċipji reliġjużi ta' min iqaċċata mill-eruq. Mhux tab xejn li lil Marija Teresa laqgħuha bil-ferħ għax kienet il-persuna xierqa u billi fiċkunita kienet imdorrija mas-sorijiet kellha ħabta kif tgħallem u tiġbed l-tfal u żgħażagħ. Dawn kienu kuljum jiżdiedu kemm fl-iskola kif ukoll għat-tagħlim tar-reliġjon. Bil-kelma tajba u bil-għaqal kollu irnexxiela twissi l-tfajliet kif jilbsu aktar xieraq, l-aktar meta jidħlu fid-dar tal-Alla. Darrithom ukoll iħobbu jżuru lil Ġesu sagramentat u ma għaddejjin minn quddiem xi knisja. Bdiet tressaqhom mas-sagramenti. It-tfajliet tant kienu hekk inġibdu lejn din l-allima li kienu jitolbuha biex toħroġ magħhom minkejja li kienet tħobb il-ġabra u s-skiet. Teresa kienet toqgħod għax-xewqa tagħhom u tferraħhom. Dan ma jfissirx li rriduha titkaxkar magħhom, imma kienu qed jaraw fiha ħajt sod, edukatriċi li tifhimhom u tridhom aħjar milli huma. In-nies ta' Frosinone kienu qed jaraw ħaġa tal-għaġeb kif uliedhom il-bniet kienu qed jinbidlu mill-lejl għan-nar. Kollox beda miexi ħarir, kulħadd beda jħobba, kulħadd tiġiba u tant kienet ferħana Teresa li wara tikteb hekk dwar dan iż-żmien. Tajt ikun imbirek Alla min jafux kemm irrid nagħti kont l-Alla talli ma ħdimx biżżejjed. Kapitlu 13. Tiftaħ l-ewwel skola pubblika. Naturalment, il-ġenituri bdew jaraw il-ħeġġa
u l-profit fi wlidhom. Is-sindku tal-pajjiż beda jitħajjar jafdala l-iskola pubblika għal-bniet. Għal Teresa din kienet ferħa kbira għax bekk kienet tista' tilħaq uliet il-poplu. Imma dan seta' jseħħ biss jekk issib mill-inqas żewġ għalliema oħra. Ma sabiġ diffikultà. Waħda minnhom kienet Marija Turizjani u l-oħra Katerina Toma dik it-tfajla li kienet tieħu ħsieb meta kienet Ruma. Sa dan iż-żmien Teresa kienet għadha tgħix ma' sinjura imma l-istat ipprovdilhom it-tieni sular ta' dar u hekk nhar l-ewwel ta' Novembru 1821 infetħet l-ewwel skola pubblika għall-bniet fi Frosinone. Qabel is-seklu 17 ma kinux jeżistu skejjer pubbliċi għall-bniet. Is-sinjuri speċjalment f'Ruma kienu jedukaw l-uliedhom anċi għalliema privati. Għalhekk kien qed jinħass il-bżonn li tingħata edukazzjoni għall-bniet kollha. L-iskola infetħet imma l-faqar li kien hemm kien kbir wisq mara xejn. Ikel mill-inqas, dar kisħa u womda, il-lokal kien nieqes minn kollox. Anki minn ħwejjeġ l-iktar neċessarji u minkejja dan il-faqar, Teresa kienet ħossa reġina għax is-sawn setet nissel f'qalb it-tfal l-imħabba ta' Kristu. Kif tħaltem ġew taj Teresa, ħassejt fereħ kbir għax tajt inwettaq dak li konti li mnebbaħ biex nagħmel. Imma kif kienet tifraħ b'kollox din Teresa, illum mhux veru ħanet issemmija, għandna kemm għandna qatmu biżejjed. Għax kienet mimlija bl-imħabba t'Alla, Teresa kienet tħoss li xejn ma jonqosha. Sewwa jgħid Santuisti, beda jkun hemm l-imħabba x'jista' jonqos. U meta jkun hemm nuqqas ta' mħabba nistgħu qatt inkunu ferħana. Min kif laqgħet it-talba li tieħu l-pis tal-iskola Teresa Spinelli u rid biċċa lill-awtorità li ħsieb tagħha kien li twaqqaf komunità reliġjuża ma' sħaba li kienu qed jgħallmu magħha. Min kif dew jgħallmu stess Teresa bdiet tgħix ma' sħaba b'mod u manjera daqs li kieku diġà kienu sorjiet. Filgħodu kienu jqumu jagħmlu il-meditazzjoni, imorru l-quddies u jibdew ix-xogħol tal-jum. Darba minnhom kif kien qed joqrob nofsinhar mar iżurhom Assis Dun Angelo Marchetti, induna li n-nar kien mitfi. Kif m'għandkomx nar u induna li mhux biss ma kellhomx nar imma lanqas ikel xi jsajru. Għalhekk malajr ħamijaw lil waħda minnhom li kienet tieħu ħsieb id-dar u ta' dak kollu li kellha bżonn. Imbagħad ordnalhom illi jixtru ftit laħam u kuljum jagħmlu daqsxejn brodu. Tassew li l-opri t'Alla huma moħbija bħal Kristu fl-umiltà u fil-faqar ta' Betlem, imma x'paċi u x'fer kien hemm isaltam bejniethom. Domna għal bosta ġranet ngħixu b'dan li kell f'qajjar tgħidilna Teresa, imma kien binin fl-istess ħin. Kif risset l-iskola, Teresa sejħet għall-għajnuna lill-patruna tagħha Santa Teresa tavela li kienet tajt. Sirt naf li aktar hemm spirtu ta' ferħ interjuri meta l-ġisem ikun nieqes mill-komditajiet milli meta l-ġisem ikun paxxut u komdu f'kollox. L-iskola bdiet tikber u beda jinħass il-bżonn li xi tfajliet jinżammu jorqdu hemm kif insibuhom illum bħala borders. L-iskola bdiet tkun aktar organizzata. Minn barra l-istatut li fassal il-komun għal din l-iskola, Teresa għamlet ukoll l-orarju tagħha. Kienet taħseb kemm għar-ruħ kif ukoll għall-ġisem. U minn barra li ħasbet tfal u tfajliet kienet tilqa' wkoll nies adulti biex jekk ikunnu iridu jikbru aktar fil-ħajja spiritwali, kellhom opportunità li jattendu kull xahar biex jitħarġu fil-virtù u jikbru fil-grazzja t'Alla. Illum nifqu għawez is-semmija jien nixtieq nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.
semmek